F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura għana mill-lew ħanmorru anka għall-aħħar mistieden illi għandna magħna llum fejn kif semmejtilkom fl-introduzzjoni kellna daqsxejn ta' sitwazzjoni li anka nkunu nistgħu anke nerġgħu nirrepetuha wkoll u anka miegħi għandi lil Kane Said li ħankunu qegħdin anke niddiskutu anke din is-sitwazzjoni ta' din persuna li għamlet kuntatt magħna, però qabel immorru anke għal din it-telefonata li kellna. Kane, kif inti? Insab tajjeb, insellimlek Brian, insellim it-telespettaturi kollha u nieħu daqsxejn din l-opportunità biex minn hawnhekk nagħti l-kondoljanzi tiegħi f'isem il-fondazzjoni lil Angela wkoll. Kien ħafna wkoll anke mit-telespettaturi tagħna li għamlu kuntatt magħna u hija xi ħaġa sabiħa dik is-sens ta' komunità li kulħadd jaħseb kulħadd u anke dak il-messaġġ tiskanta naqra messaġġ jagħmel differenza wkoll anke għal dik il-persuna speċjalment meta tkun għaddejja minn żminijiet li ma jkunux daqshekk sbieħ. Vera? Ekku. Kane, kif semmejt anke fl-introduzzjoni aħna kien hemm persuna li għamlet kuntatt magħna fejn qaltilna hekk jiena ovvjament dik kienet bit-telefon issa aħna ktibna naqra anke din l-istorja tagħha kif kienet biex nkunu nistgħu anke niddiskutuha miegħek mela fejn din persuna qaltilna u anke stqarret magħna li minħabba li għaddejja minn mumenti diffiċli fil-ħajja personali tagħha qed tirrikorri għall-logħob tal-azzard b'mod eċċessiv biex tnessi mid-dwejja li għandha. Sfortunatament qiegħda saħansitra tilab kull ċans li ssib anke waqt il-ħin tax-xogħol tagħha. Din il-persuna naqqset ħafna mill-attenzjoni fuq ix-xogħol għax il-ħin kollu taħseb fiex inħajja anke dak il-ħin li tista' tmur tkompli għaddejja anke bil-logħob. Il-problema eskalat ukoll meta saħansitra malli anke fuq il-post tibdiet tilab anke fuq il-post tax-xogħol fil-break u anke fil-ħin li suppost tkun qiegħda taħdem. Tixtieq li titkellem mal-manager tagħha fuq din is-sitwazzjoni, però qiegħda tibża li jekk forsi ħad tkun onesta mal-manager tagħha, dan forsi jista' jkeċċiha. U ma' sitwazzjonijiet fejn ma tkunx taf eżattament anke, infatti għalhekk aħna anke nistiednu professjonisti bħalek biex anke tiggwidana inti f'dawn is-sitwazzjonijiet wieħed x'għandu jagħmel. Jiena minn naħa tiegħi kien lill-fatt li din anke it-telespettatriċi għamlet kuntatt magħna, fetet qalba magħha fuq din is-sitwazzjoni diġà rajtha għamlet pass il quddiem għaliex għax diġà indunat li hemm problema. Ekku, Brian, f'dan il-każ partikolari li inti qed issemmi ta' din il-persuna għaddejja minn mument kemm xejn ħażin f'ħajjitha, hawnhekk għandna żewġ xenarji għandek. Ix-xenarju fejn il-persuna għaddejja minn mument depressanti, minn mument ħażin f'ħajjitha u sfortunatament biex tkampa taqa' għal ċertu vizzi. Hawn min jaqa' għal vizzju tad droga, hawn min jaqa' għal vizzju tal-alkoħol, jinħela fix-xorb, sfortunatament hawn min jaqa' wkoll għal vizzju tal-logħob tal-azzard. Allura minn hawnhekk naċċenna biex kemm jista' jkun meta tkun għaddej minn perjodu ħażin f'ħajtek toqgħod aktar attent x'deċiżjonijiet tagħmel speċjalment fejn jidħlu delizzji ta' riskju. Għaliex il-logħob tal-azzard huwa delizzju jekk inti tipprattikah b'mod responsabbli ma fiha xejn ħażin, imma jekk il-persuna taqbes il-limitu ta' flus, taqbes il-limitu ta' ħin, sfortunatament minħabba l-moment li hija tkun għaddej minnu ma tkunx qed tirraġuna il-Malti jgħidlek, hemmhekk kapaċi taqal reperkussjonijiet u f'dan il-każ il-persuna qiegħda tilab anke fuq il-post tax-xogħol, jiġifieri qiegħda taqbes il-limitu ta' ħin sfortunatament tibda taqbes il-limitu ta' flus ukoll f'ħin li suppost hi qed tkun attenta fuq xogħolha. Hija xaffa taqta' miż-żewġ naħat, Brian, meta għandek il-persuna li suppost qiegħda taħdem u tgħin fis-suċċess tal-kumpanija. U għandek min-naħa l-oħra l-kumpanija li qiegħda tiġi impattata fil-profittabilità
u l-produttività wkoll. Allura il-persuna qiegħda tibża titkellem għaliex qiegħda tibża li titkeċċa li hija biża' li iva s-siba hija normali. Ħanibdew minn hemmhekk illum il-ġurnata il-vizzji jinġorruhom magħna. Kif konna qed nitkellmu bejn qabel il-programm, illum il-ġurnata nqattaw xi kultant aktar ħin mal-kollegi fuq il-post tax-xogħol milli nqattaw ħin mal-familji tagħna. Allura iva persuna tkun għaddejja mill-vizzju patoloġiku fil-każ tal-lob tal-azzart li inti il-ħin kollu tittilab bit-tama li dejjem terbaħ u ġġib lura dak il-flus kollha li tlift. Iva tibda timpatta fuq il-post tax-xogħol ukoll u iva rridu naċċettaw li ikun hemm każijiet ta' vizzji anke fuq il-postijiet tax-xogħol. Komuni kien ħanwafqek ftit fuq il-post Ara, il-post tax-xogħol. persuna iġġor magħha l-emozzjonijiet tagħha, iġġor magħha l-karattru tagħha u nerġa' ngħid iġġor magħha l-pożittiv kollu u ġġor magħha l-negattiv kollu wkoll. U meta persuna tkun għaddejja mill-vizzju, sfortunatament iva, mhux iġġorru fil-ħajja familjari tagħha mal-qraba tagħha mal-familji tagħha li jkun hemm diversi riperkussjonijiet korro hemmhekk ukoll, imma ġorru wkoll fuq il-postijiet tax-xogħol. Allura iva, il-każijiet qegħdin hemmhekk u nista' ngħid li iva persuna b'vizzju fuq post tax-xogħol ikun hemm il-każijiet ukoll. L-importanti li speċjalment mill-imgħallem, mill-manager li taħtu jkollu ir-responsabbiltà tal-ħaddiema iżomm għajnejh miftuħin. U jkun jaf x'għandu jagħmel. L-ewwel ħaġa nibda biex inħeġġeġ lill-kumpaniji, lill-entitajiet li ma jafux x'inhi pereżempju qatt ma semgħu Addictions Policy li jċemplu l-fondazzjoni fuq il-linja ta' support nazzjonali qed jidher fuq l-iskrin wieħed 777 u hemmhekk aħna nirreferihom għal programm SAFE, SAFE, tal-Aġenzija Setqa. Fejn l-Aġenzija Setqa nirringrazzjahom minn hawnhekk għax-xogħol kbir li jagħmlu, iduru l-kumpaniji fejn jagħtu preżentazzjoni fuq il-bżonn ta' Addictions Policy, il-każijiet fuq il-postijiet tax-xogħol ta' vizzji u kif x'inhuma l-passi biex issir dik il-famuża Addictions Policy. L-ewwel ħaġa li nista' ngħid li l-imgħallem il-manager tajjeb li jżomm għajnejh miftuħin u jieħu nota ta' x'ikun qed jinnota. Eżempju, jekk qed nitkellmu fuq il-lob tal-azzart, persuna li fil-break tax-xogħol ma tirrelatax mal-kollegi tagħha, imma tibqa' fuq il-laptop tagħha pereżempju, meta ma jkunx rikjest minnha. Ħafna użu tal-mobile phone meta ma jkunx rikjest minnek. Persuna li tibda l-assentejiżmu, ma titfaċċax għax-xogħol. Ħafna sikk fejn qabel il-persuna ma kienx tieħu dan is-sikk kollu x'inhu jiġri. Normalment il-vizzju tal-lob tal-azzart kapaċi taħbiħ aktar. Imma normalment persuna titkellem mal-kollegi tagħha. Jiġifieri mhix kwistjoni li ħanikxef kollega inti qed tagħmel xi ħaġa ta' ġid. U nerġa' ngħid, tkeċċija mhux is-soluzzjoni. Jekk inti ħad titkellem ta' fuqek għandu jissapportjak, jirreferik għas-support, jirreferik għall-għajnuna u jimxi skont l-Addictions Policy li din il-policy importantissimu li tkun reġistrata mal-Union tal-ħaddiema. U f'immur oltre u fejn ħaddiema partikolari ikollha bżonn is-support anke għaliex le ikun hemm ftehim mal-Union ukoll li dik il-ħaddiema tingħata s-support
għaliex le, anke waqt il-ħin tax-xogħol. Kien jien li xtaqt insaqsik f'din is-sitwazzjoni ta' din il-sinjura, il-manager huwa l-ewwel persuna li għandha titkellem magħha fuq din il-problema, jew forsi l-ewwel hemm xi tip ta' għajnuna oħra li jista' jirrikorri għaliha, u mbagħad forsi kif l-aħjar li jmorru. Normalment meta persuna tkun ivvizzjata b'tali mod li tiġi dara mal-ħajt finanzjarjament tibda titlob li l-paga tingħatala minn qabel. Allura hemmhekk il-manager li mgħallem jibda jagħmel il-1+1. Normalment kif qedlek persuna vvizzjata titkellem mal-kollegi tagħha. Imma hawnhekk inħeġġeġ biex tajjeb li nikkomunikaw mal-kollegi, imma ejja ħalli mmorru f'ras il-għajn mill-ewwel f'każijiet eċċezzjonali bħal dawn. Għaliex is-support jingħata mill-manager minn min hu inkarigat. Hemm punti li l-manager irid isegwi, jieħu noti, jkollu kollox iswed fuq l-abjad, u jsir ftehim mal-ħaddiema tkeċċija mis-soluzzjoni. Imbagħad jekk il-ħaddiem jew il-ħaddiema ma jkunx irid support, juri li ma jridx jitgħallem l-assentejiżmu jiżdied u mbagħad hemmhekk jittieħdu proċeduri oħrajn ulterjuri ta' dixxilpina dejjem in correlation mal-union. Jiġifieri, Brian, is-sitwazzjonijiet hemmhekk qegħdin, imma llum il-ġurnata s-support qiegħed hemm ukoll iva anke fuq il-postijiet tax-xogħol. Ta' kif konna tkellimna diversi drabi. Irid tkun il-persuna mbagħad li jammetti miegħu li hemm problema u lest li jieħu azzjoni fuq din l-istess problema. Ħankomplu għaddejn anke fuq din il-biċċa xogħol ta' fuq ix-xogħol u fuq il-kollegi. Jekk inti tinnota għax dawn l-affarijiet jieħdu żmien, iddum ma tinnota, ma mbagħad isek taqbad il-pattern tal-persuna u tkun taf mbagħad anke li għax bniedem jagħmilha darba tnejn m'intix qed tinduna. Imma meta bniedem jibda jagħmilha b'mod repetittiv hemmhekk tibda tinduna xi ħaġa. Forsi tinduna li għandek kollega illi naqra forsi daħal f'dan il-vizzju, forsi huwa qasbis induna li huwa vizzju. Kif tista' tgħin? Ara, kemm jista' jkun m'għandek qatt tidħol fil-personal tal-persuna, ma inti ejja ngħidu kollegi li huma ħbieb u ilhom jafu lil xulxin snin. Tajjeb iva li tiġbidlu l-attenzjoni lill-persuna jekk tara li hemm azzjoni ta' eċċessività, jekk tara li l-persuna qed iżomm il-lob tal-azzard bħala delizzju u jatwaħ b'responsabilità ma fiha xejn ħażin, dejjem tittgħidlu biex xorta waħda joqgħod attent u xorta waħda jżomm mal-bilanċ, imma jekk tara, jekk tħoss li l-persuna qed taqa' fl-eċċessiv, iva għaliex li għandna niġbdu l-attenzjoni. Jiġifieri l-komunikazzjoni hija s-sors ta' kollox, hija l-ewwel support. Jiġifieri mhux fuq il-post tax-xogħol biss, imma speċjalment fil-familji tagħna. Jiġifieri ma nħallux kemm jista' jkun li niġu darna mal-ħajt, li nippreferu nilagħbu il-logħba milli nixxu l-affarijiet essenzjali għall-familja, nevitaw. Sfortunatament tiġri ġifieri, titkellem anke ma' sidin tan-negozji u jgħidulek li jkunu jafu meta jsir ċertu lob, għax anke jaraw anke sfortunatament normalment meta il-rigal ikun kbir, ikun sostanzjali, il-xewqa għal dak ir-rigal, ix-xewqa għal dak il-premju tieħu oltre il-realtà. Il-kelma hi aljenazzjoni, Brian. Ejja ħalli nżommu mar-realtà, il-lob tal-azzard nżommuh bilanċ fil-limitazzjonijiet tiegħu, nilagħbu biex nieħdu pjaċir taħt kontrollu u nieħdu l-pożittiv. Kemm jista' jkun ma naqbżux limiti, Brian, għax kif naqbżu l-limiti jkun hemm reperkussjonijiet. U hemmhekk inħeġġeġ lit-telespettaturi biex jekk il-kuxjenza qed niggiżhom jekk għaddejjem il-vizzju
jagħmlu l-ewwel pass u jċemplu fuq il-linja ta' support nazzjonali 1777. Ekku, kien grazzi ħafna kont magħna, grazzi ta' din l-informazzjoni anke li qsamt magħna. Qegħdin jagħmlulna sinjal li verament wasalna anke fit-tmiem ta' dan il-programm, però ovvjament ma nistgħux aħna nagħlqu il-programm u nerġax immur għal darba oħra ħdejn Grace. Fejn Grace kienet magħna llum hawnhekk. U din naf li ngħiduha kważi kuljum, ta' ma vera